Inkontru, l-almanakk kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Il-musical Cabaret se jkun qed jieħu lill-udjenza lejn Berlin ta' snin 30 tas-seklu l-ieħor għal spettaklu li esplora xenqiet projbiti, wirjiet lellixin u taqlib politiku kbir. Il-kunċert Summerlust, mifrux fuq 3 ijiem, se jilqa' lill-artisti ċelebri Umberto Tozzi, Anastasia, ISMC, Prezioso and Marfin u Tanisha fost oħrajn. Waqt Curious Beauty, diversi kostumi u aċċessorji storiċi meħudin minn kollezzjonijiet vari qed jiġu eżebiti fil-għamla ta' installazzjonijiet ta' arti kontemporanja. Comedy Kingdom se joffri serata ta' taħk kontinu bis-sem ta' qatt ta' kummittjanti bħal huma Dan Schwireb, Andrew John Schipper Ross, Daniel Diacono, Ed Vassallo u James Ryder.